Marija Santissima urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrilna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u ġenna l-irbeħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tal-Glorja, meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħ bil-ġisem. Aziza Marija, Verġni Immakulata, int li ġejt imtella s-sema bir-Ruħ il-ġisem, għatina grazzja li aħna l-koll nemnu fil-ħajja ta' wara l-mewt. Nemnu li wara l-mewt hemm il-ġudizzju, teżist il-ġenna, l-infern u l-purgatorju. Ejna narfu Marija li x-xewqa tagħha lina hija li aħna ngawdukom għal dejjem fl-eternità. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li jinti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkulli trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk int fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.